Aħna għadna ħafna fuq Kit kemm hu bravu, mejja nagħtu ċans il-Fabian joħroġ tiegħu wkoll. Fabian, sinjuri, kien champion ta' Malta, mhux tad-dinja wkoll ma nafuhiex dik, tal-bowling u xek. Kod naqra mhux ħażin. Taħar, Bravo, taħar, ej, joħroġ. Xemmek li m'għandix futur fil-futbol. Qed nipprova nsib xi ħaġa oħra bil-ballun. U sibt il-ballun bit-tlet toqob tal-bowling. Tajjeb firm, issa. Le, ma kontx ħażin. Tajjeb. Aħna biex nuru il-kapaċitajiet tiegħek li ħanamlu ħanqumu minn postna ħanistidnu lil band u jiena u Sander kol ħankunu bħala il-birilli u inti ħanġibulek ballun u ħatkun qed tista' nilabu human bowling. Tajjeb? Issa moħħok hemm Għani xaċċajt, issa, Lara għamlu għalik. jkollok fuq qudiem l-idea li b'kolb wieħed tagħmel strike f'idejk mur minn. Mur minn wara l-bozza, dejjem tkissrinix il-bozza xtlieta. Idealment, Ej, u fiġin xuxin, boys. bil-mossib kollox nagħmel il-kif. Mela, dik il-kisra hekk. Ekkara. F'idejk. Il-bozza tinkwitani ħafna, biex inkunu. Xem wara ma nafx. Le wara toħx tinkwieta. Għam dik li terġa' ġiblek il-bozza. Tlaqt, right? Tlaqt. Mal-ewwel! Sinjuri, Grazzi, Thank you, band. L-affarijiet Jum sirbaħ. ħaqna, moħu. l-affarijiet ninġelu jagħmlu l-band. Grazzi, Lara, entu ġib